Insellmilkom. Nilqakom fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta fejn il-lejla l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi l-liturġija tal-Vġieli tal-Għid u se jgħammet 14-il persuna. U flimkien ngħixu mill-ġdid il-ġrajja tas-salvazzjoni tagħna. Il-paċi ma'kom. Ħut jeżis dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt għal-ħajja, il-Knisja tistieden lill-ulieda kollha imxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. Jekk il-għajt tal-mulej infakruh bismieħ tal-kelma ta' Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-rebħ tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Nitolbu. U Alla li permezz ta' ibnek xħett fil-fidili tiegħek in-nar u d-dija tiegħek qaddes dan in-nar ġdid u għatina li f'dan il-festa tal-Għid nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex imnatfa naslu qalb safja fis-sema għal festa bla tmiem fid-dawl ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kristu
il-bieraħ u llum. Fejqed l-istilus. L-alfa u l-omega tiegħu iż-żminijiet u l-eternità. Lilu il-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-pjagi tiegħu qaddisa u glorjużi iħarisna u jżomna Kristu l-mulej. Amen. biex kienu. Id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjus mill-imwiet, mill-qlub u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet. Id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu.
id-dawl ta' Kristu. طلبك تباركني. Il-mulej jkun f'ommek u f'qalbi x'għandek kif tixra it-tħabbira solenni tal-għajt l-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Jifirħu l-qtajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-qaddejja tal-Alla, ħaddu it-tromba fis-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħa ta' sultan kbir. Tifraħu koll art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb u fid-dija ta' sultan ta' dejjem, ħajara fil-ħolqin kollu, li uħeles midlamiet li ħakmuh. Tifraħu kollom nal-knisja mqazza, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajidwu l-ħitan ta' dan it-tempju, blajjat ta' ferħ tal-poplu miġbur fih. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna l-fuq. Nizu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew li b'qalbna u ruħna kollha. Nerfaw leħinna biex infaħru lill-Alla li ma jidirx, il-Missier li jista' kollox u lil Sidna Ġesu Kristu, Ibnu waħdini. U ħallas għalina lill-Missier etern, id-dejn li kien għamel Adam, u bid-dem mażistjaw li xerret għalina. Ħassar il-kidba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw edin namlu l-festa tal-għajt, meta nqatel dak il-ħaru veru, li demmu jikkonsagra l-bibin tal-fidili. Dan huwa l-lejl li fih żminilu intħriġt lil-missirietna u li Izrael mill-Eġittu,
u għaddejtom fl-inxif mill-bahar tal-qasab. Dan mela u għallej li fih tkeċċew id-lamijiet ta' dnubietna permezz tal-kolonna tan-nahar. Dan u għallej li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu it-qaċċat kurrab ta' ħażina jeħles mid-dalma ta' dnubitu jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan u għallej li fi Kristu eret il-jasar tal-mewt u rebbieħ fuq is-seta tal-ħażen. Xieħnina tal-ħġeb oġbok turi mana, ximħabba u salima bħala. Biex tajt l-libnek stess għal-mewt, ħalli tifdil il-min kien il-sir. Kem tassew seta xinħarab id-nub ta' Adam biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xiħtija ħinja kienet la darba stħaqilna feddej kbir pal daħan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis jinqeret il-ħażen titnaddaf kull ħtija. Jissaffa kull min waqaf id-dnub u jimtela bil-ferħ kull min mniket. Xlejl ta' bil-ħaqħini meta l-ħwejjeġ tas-sema jinaqdu ma tal-art. Dak li hu tal-Alla ma dak li hu tal-bniedem. Bratta ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-qamela missir qaddis. L-offerta solenni ta' dan il-blandun mamul mix-xema tan-nahal. Din l-offerta edha tamililek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha. Bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalek mulejn itolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat f'ġismek jibqa' jeqret sal-aħħar bla eda id-lamijiet ta' dan il-lejl. Intilqaw bħala fwieħa ħelwa qudiemek. ħajsir ħaġa waħda mad-dawl tas-sema. Jalla il-kewkba ta' filgħodu xin jisbaħ issibu għadu jaqbad. Dik il-kewkba li qatt ma tgħib jiġifieri Kristu ibnek li meta qam il-wied xerret id-dawlu slim fuq il-bnedmin kollha. U issa jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħut Jeżis, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisimgħu il-kelma ta' Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex jisalva lill-poplu tiegħu. U kif l-aħħar batinna lill-Ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu l-misteru tal-għajt tagħna Alla jwasslu sal-aħħar sal-fidwa sħiħa.
Qarim il-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu, Alla ħalaq is-sema u l-art, u kienet l-art taħwit u baħ. U dlam kien fuq wiċċ l-abbissi, u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl, u d-dawl sar. U ra Alla d-dawl li kien tajjeb, u Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art. U l-ġemma tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla, ħadd nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih, skont temlietom fuq l-art. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont tamlietu, u s-siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont tamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat qassim ta' żminijiet, tal-jiem u tas-snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jriġġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl u d-dlam. U Alla ra li kien tajjeb u dalam u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jizet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru t-tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżawt l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb u berikom Alla u qalilhom weldu u oktru u imlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art u dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħadd nissel l-art ħlejja ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali jitkaxkru u bejjem salvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem salvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem salvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbijiet Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikom Alla u qalilhom, nislu u oktru u imlew l-art u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu
li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha ikunu għall-għajxien tagħkom u l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollha tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nnifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxien tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u wara kollox kien tajjeb ħafna u dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-mulej. Sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-mulej saru smewwiet u b'nifs fommu t-tiżjien kollu tagħhom bħal fġarra lil mijiet ġabar u l-ibħra l-kbar f'imħażen. Ħin il-ġens li l-mulej huwa Alla tiegħu, il-poplu li huwa għażel b'wirtu. Mill-logħli tas-smewwiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna ħatkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel kollha tiegħek. Għamel li l-mifdin tiegħek jifhmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emil aqwa u akbar minn dak li sar fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-ħaruf tal-għajt tagħna li hu Kristu li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili, għid lill-ulied Iżrael jerfgħu it-tinet tagħhom u jitilqu. U int olli l-ħatar tiegħek u mitt idek fuq il-baħar u forqu. Ulied Iżrael mbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani
biex jgħaddu warajkom. U nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċiti tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena il-mulej, meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tinet ta' Iżrael telaq u mar warajhom. U l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret qadet warajhom. U ġiet bejn it-tinet tal-Eġizzjani u t-tinet ta' Iżrael. Kien hemm isħaba u dlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura l-baħar b'riħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. U l-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu. Mbagħad uliet Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar, iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu, il-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bid-tbatija setgħu jmexxuhom. Mbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħa ħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: mit idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar u ma sbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma jaħarbu sabu ruhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u warqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U wlied Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael minn id l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu. U beża' il-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għanna dillanja lill-mulej u qalu: nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u r-rikkieba waddabhom fil-baħar, qawwieti u għanjiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan hu Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, l-imriekeb tal-Farun qawwietu tefaħħom fil-baħar, l-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab għarraqhom.
Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu firqieħ. Lemintek mulej is-sebħet fil-qawwa, lemintek mulej tfarrak il-għadu. Lill-poplu tiegħek int twasslu u tħawlu fuq il-muntanja, il-wirt tiegħek. L-imkien mulej li jint għamiltu amartek, il-maqdes sidi li ħejjew idejk, il-mulej isaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. U Alla aħna għandna nħossu sal-lum il-qawwa tal-ġubijiet tiegħek tal-imoddi. Għax dak li l-leminja setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasar tal-Farawn, issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma tat-tnissil ġdid fil-Magħmudija. Għamel il-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda mawlid Abraham u jiksbu id-dinjità sħiħa tal-poplu li int għażilt għalik. Bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej: Intom li bikom laċċ, ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew, ixtru u kulu b'xejn. Imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Issimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u ersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri imweda lil David. Ara, jinqedtu f'xhud fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih issejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk. Minħabba fil-mulej Alla tiegħek il-qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femitu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna lih, għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom. Oraklu tal-mulej. Għax daqs kemm huma olas mewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqat il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerriegħa lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej.
Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix minix nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Roddu ħajl il-mulej, sejħu ismu, arfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li ismu huwa floli. Għannu l-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni int li tammar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox inti waħdek it-tama tad-dinja. F'fomm il-profeti tiegħek int ħabbart minn qabel il-misteri li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek. Għax ħadd mill-fidili tiegħek ma jista' jimxi l quddiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu. Bi Kristu Sidna. Qari mill-ktib tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli, o bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom huma tebbawa bl-inġiba tagħhom u bemilhom. U jien ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u minħabba l-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont inġibthom u skont reqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru kasbru ism il-qaddis. Hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom danu l-poplu tal-mulej li kellhom joħorġu minn artu. Imma jien bżajt tal-ism il-qaddis li uliet Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk qedtilhom lid-dar ta' Iżrael, dan jgħid Sidi l-mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan dar Iżrael, iżda minħabba f'ism il-qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jien inqaddes ismi l-kbir, imkasbar minnkom fost il-ġnus li f'nofshom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jien il-mulej meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-mulej. Meta noħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' indaħħalkom f'artkom. U rroxx fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tniġġis kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmlu fl-art li tajt lill-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom, il-kelma tal-mulej. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċ Alla.
kif kont nimxi lejn it-tabernaklu ta' sħeb sad-dar ta' Alla fost tajta ta' ferħ u ta' ratti l-ħajr qalb folla ferħana. Ibat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwassluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-rejjex tiegħek. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla, ferħu għena tiegħi u rrodlok ħajr b'ċetra, o Alla, Alla tiegħi. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna se niċċelebraw is-sagramenti ta' tjieba tiegħek bla qies. Iqaf magħna nitolbuk u ibgħat l-ispirtu tal-adozzjoni biex toħloq mill-ġdid il-popli ġodda li l-ilma tal-Magħmudija se jnissillek u bil-qawwa tiegħek wettaq dak li se nagħmlu aħna bħala għaddejja u umli tiegħek. Bi Kristu Sidna. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla inti ddawwal dan il-lejl qaddis bis-seb tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ il-ġisem u naqduk b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħajsu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlo Apostlu lir-Romani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mawmudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa gloruża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna sallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sija ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar, il-mewt ma dix taħkem fuqu, u li miet mid-darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lil Alla. Missier, inwassallek l-aħbar it-tajba tal-Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
ma'akom. Ari mill-Evangelju skont San Luqa. Kmieni mas-sebħ tal-ewwel jum tal-ġimgħa, in-nisa marru ħdejn il-qabar u ħadu magħhom il-fwejja li kienu ħejjew. Huma sabu l-ġebla mgerba minn quddiem il-qabar, imma meta daħlu fih il-katavru tal-mulej Ġesu ma sabuh xemm. U kif kienu mħasbin fuq dan, f'daqqa waħda derulhom qudiemhom żewġ tirġiel libsin il-bisjitti. In-nisa mimlijin bil-biża' baxxew għajnejhom lejn l-art, imma dawk qalulhom la qegħdin tfittxu qalb il-mejtin lil min hu ħaj. Mhuwiex hawn imma hawn. Ftakru x'kien qalilkom meta kien għadu fil-Galilea meta qal: jeħtieġ li bin il-bniedem jingħata f'idejn il-midinbin, ikun mislub u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. Huma ftakru kliemu. Tellu lura meħdejn il-qabar u marru jagħtu l-aħbar ta' dan kollu lil-11 u lill-oħrajn kollha. Kienu Marija ta' Magdala u Ġwanna u Marija ta' Ġakbu u nisa l-oħra li kellhom magħhom, huma kienu li qalu b'dan lill-apostli. Imma d-diskors tagħhom l-apostli stħajluh tewdin u ma emnuhomx. Madankollu Pietru qam u mar bġirja lejn il-qabar, tbaxxa biex iħares imma ma rax li ffaxex u reġa' lura d-dar maġġeb bli kien ġara. Il-kelma tal-mulej. I would like to greet our catechumens that today will receive baptism, confirmation, and share in the Eucharist which we celebrate today. Welcome to this very important day in your life and in the life of the Church. Waqt li nilqa lil-ħutna l-katekumeni l-lum se jirċievu il-mamudija, l-grizma u jitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Ġesu, nilqa' fostna wkoll il-komunitajiet tal-mixja neokatekumenali li llum ukoll b'mod solenni qegħdin iġeddu l-wedid tal-mamudija ma' kull wieħed u waħda minna li tammidna. Jalla dan l-impenn li intom xhieda għalih iwassal ħafna u ħafna minn ħutna lejn Ġesu permezz tagħkom, permezz tax-xhieda tagħkom. Ġesu jinqeda bin-nisa li huma
immexxija u mbuttati mill-istint tal-imħabba u d-devozzjoni. Kmieni mas-sebt tal-ewwel jum tal-ġimgħa, dak li aħna nsejħulu il-ħadd, l-ewwel jum, dawn in-nisa marru ħdejn il-qabar. L-idea tagħhom kienet li jkomplu dak li kien beda il-ġimgħa, peress li kien jum it-tħejjija ma setgħux jidilku il-ġisem mejjed ta' Ġesu kif xtaqu. U rridu jkomplu dan l-att ta' pjetà, ta' ħniena, ta' mħabba u devozzjoni. Ħadu magħhom il-fwejjaħ li kienu ħejjew. Fwejjaħ li jippruvaw jagħtu l-intiena ta' ġisem mejjed. U fl-istess ħin jesprimu l-imħabba għal dak kollu li ġara qabel. U jsibu il-ġebla mgerba minn quddiem il-qabar. Meta daħlu fil-qabar, il-katavru li huma kienu qegħdin ifittxu, il-katavru tal-mulej Ġesu ma sabuhx. Inħasdu. Kienu mħassbin fuq dan. Huma kienu qed ifittxu ġisem mejjed, katavru. Ma f'daqqa waħda derulhom qudiemhom żewġ tirġiel libsin il-bies jiddi. In-nisa mimlijin bil-biża' baxxew għajnejhom lejn l-art. Min jaf kemm il-darba aħna imbaxxu għajnejna lejn l-art. Donnu l-ħajja li qed ngħixu mhux se tispiċċa qatt. Donnu fl-art u fil-frott tagħha aħna nippretendu nsibu ir-risposti kollha ta' ħajjitna, l-għaġġ kollu għall-imħabba li hemm fina. Imma dawk qalulhom għaliex qegħdin tfittxuh qalb il-mejtin lil min hu ħaj. U din hija domanda li l-mulej jagħmel lili u lilek illum. Qiegħed jgħidilna tfittxunix fejn hemm il-mewt, il-korruzzjoni, it-tinġis, id-dekompożizzjoni. Jiena ħaj. Il-fwejjaħ li l-imħabba ta' dawk in-nisa iġġor lejn il-qabar. Ma tibqax fwieħa li tagħti l-intiena tal-mewt. Imma ssir aħbar sabiħa li tagħti riħa u toma speċjali lil ħajja. Mhix fwieħa li hija kożmezi li tagħti, imma espressjoni ta' ħajja ġdida tal-qawmien mill-imwiet. Lezzjoni oħra li nataw hija bżonn jifhmu il-liġi tas-salib. Din il-fwieħa mi se tagħti qatt il-prezz tal-imħabba. Jeħtieġ li bin il-bniedem jingħata f'idejn il-midinbin ikun mislub u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U f'dak il-mument huma jiftakru fil-kliem ta' Ġesu. Din hija stedin oħra li għamlilna l-mulej illum.
Mhux biss li nieqfu nħarsu lejn fejn hemm biss il-mewt, imma li niftakru kliemu. Li l-kelma tiegħu issir memorja ħajja fil-ħajja u x-xhieda tagħna. Uħin minnhom dawn in-nisa jsiru evanġelisti. Marru jagħtu l-aħbar ta' dan kollu lill-apostli, lill-11 u lill-oħrajn kollha. Aħna wkoll imsejħin biex inkunu evanġelisti. Dawk li waslu l-aħbar it-tajba tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. M'għandniex għalfejn niskandalizzaw ruħna li anke llum fostna, biex ma ngħidx fost is-suċċessuri tal-apostli wkoll, ikun hemm l-ewwel reazzjoni li hija u dawn mhux nisa, da tewdin. Di kienet l-ewwel reazzjoni tal-apostli. Id-diskors tan-nisa jgħidilna San Luqa, xi ħaġa li jgħidha wkoll il-Vanġelu ta' San Mark, l-apostli stħajluh tewdin u ma jemnuhomx. Mhix awtomatika li inti temmen fil-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Mhix xi ħaġa li inti ma tix tagħmel sforz jew pass ta' fiduċja fil-kelma u l-qawwa ta' Ġesu biex tifhem u tgħix din ir-realtà. Ejjew ma' Pietru inqumu u mmorru ġirja lejn il-qabar. X'se nsibu? Qabar vojt. Hemm il-faxex. Aħna wkoll illum immorru lura d-dar maġba b'dak li ġara. Ġara tassew f'Ġerusalemm 2000 sena ilu, imma ġara. U jalla dan l-istaġib jibqa' fina aħna u nagħtu lejt it-tajjeb lil xulxin. My dear catechumens, today we celebrate the resurrection of our Lord. You have been attracted to Jesus. You have come today out of your own free will to be baptized and become Christians. You will, with baptism, belong to Jesus forever. You will be confirmed with His Holy Spirit. You will receive the body and blood of our Lord Jesus Christ. This is for you a new beginning. This is for you the moment when you die for sin and rise up with Jesus to a new life. We welcome you in our community. Don't expect us to be perfect. Please, we are not. But let us together as a family, as friends who belong to Jesus Christ, learn to rely constantly on His mercy. The mercy that today, in silence and humility, conquers the devil's pride. That grace that in silence and humility covers and forgives all our sins. Welcome to the family of Jesus. U aħna ngħidu lil xulxin lajt it-tajjeb
ejjew nitolbu l-mulej biex il-ħarsa tagħna ma tibqax tfittex f'ħajjitna il-katavri tad-dnub u tal-inġustizzja u tal-korruzzjoni spiritwali u fiżika, imma tfittex il-fwieħa tal-maħfra u l-grazzja u l-paċi. Ħuti jeżis ninaqdu qalb waħda u bit-talb tagħna nqawwu t-tama ta' dawn ħutna biex issa li se jitnisslu mill-ġdid bil-magħmudija. Alla l-Missier li jista' kollox fil-ħina tiegħu jagħtihom kull għajnuna meħtieġa. Addisa Maria Malla, San Michiel, Angeli Addisa Ta'ala, San Juan Battista, San Joseph, San Pietro, San Paul, Sant'Andrea, San Juan, San Giuda Taddeo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurent, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Agata, San Girgor, Santo Estin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benedetto, San Francesco, San Domenico,
Franġisku Saverju, San Giovanni Maria Vianney, San Carlo Borromeo, San Publio, San George Pleca, Santa Catarina ta' Siena, Santa Teresa ta' Gesù, Beatu Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, Addis incollata alla, Urihni namana, min kull deni, min kull dnub, mil-mewta dejjem, bl-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bl-Ispirtu Santu li xerrit fuqna, lilna midimi, ħati lil dawn il-mażulin tiegħek it-tniss il-ġdid bil-grazzja tal-Mamudija. Għaddes bil-grazzja tiegħek dan l-ilma tal-Mamudija għat-tweli ġdid ta' wliedek. Ġesu iben tal-ħajn, Kristus mana, Kristu il-qattal btana, u Alla b'qawwa li ma narawix bil-għajnejn tal-ġisem, inti tagħmel leġubijiet bis-sagramenti tiegħek, b'ħafna modi ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-Mamudija. Fil-bidu tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet
biex sa minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu il-qawwa li qaddes. Fl-ilma tad-duluvju inti tajtna sinjal ta' twelid ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu drawwiet tajba. Inta għaddejt li l-uliet Abraham fl-inxief minn nofs il-baħar tal-qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasal tal-Farawun ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibne Ġesu Kristu wara l-mamudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek bl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib, ħareġ minn ġenbu ilma imħallat bid-demm. Wara li qam mill-imwiet, ortna lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: morru u għallmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mill-amulejn lejn il-Knisja tiegħek u iftilha l-għajn tal-ilma tal-mamudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tidnis qadim ta' dnub permezz tas-sagrament tal-mamudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk mulej biex il-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti. Biex daw kollha li bil-mamudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. We
We are at page 47 in the booklet. Page 47, at the end of the page. I'm going to do the question, and then the answer is on page 49. So you get it right. Do you renounce sin so as to live in the freedom of the children of God? We need to hear you all, okay? Do you renounce the lure of evil so that sin may have no mastery over you? Do you renounce Satan, the author and prince of sin? Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? Sarah, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. George, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nureluda jina namdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu.
Rubin il-Malti. Rubin, jina namdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Saqsiju jekux Malti u Ingliż u għajli. Dajzin, jina namdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Angela, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Rukesh. Romeo, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Naim, jina namdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alisa, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Peter Paul. Rukesh Peter Paul, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Antonia, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Aneta, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Leo, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
My sons and daughters, you have become a new creation and have clothed yourself in Christ. Receive this baptismal garment and bring it unstained to the judgment seat of our Lord Jesus Christ, so that you may have everlasting life. Godparents, come forward and give to the newly baptized the light of Christ.
You have been enlightened by Christ. Walk always as a child of the light, and keep the flame of faith alive in your heart. When the Lord comes, may you go out to meet him with all the saints in the heavenly kingdom. My sons and daughters, born again in Christ by baptism, you have become members of Christ and of his priestly people. Now you are to share in the outpouring of the Holy Spirit among us, the Spirit sent by the Lord upon his apostles at Pentecost, and given by them and by their successors to the baptized. The promised strength of the Holy Spirit, which you are to receive, will make you more like Christ and help you to be witnesses to his suffering, death, and resurrection. It will strengthen you to be active members of the Church and to build the body of Christ in faith and love. My dear friends, let us pray to God our Father, that he will pour out the Holy Spirit on our newly baptized brothers and sisters, to strengthen them with his gifts and anoint them to be more like Christ, the Son of God. O powerful God, Father of our Lord Jesus Christ, by water and the Holy Spirit you freed your sons from sin and gave them new life. Send your Holy Spirit upon them to be their helper and guide. Give them the spirit of wisdom and understanding, the spirit of right judgment and courage, the spirit of knowledge and reverence. Fill them with the spirit of wonder and awe in your presence. We ask this through Christ our Lord.
A big round of applause for the new Christians. Ħuti eżiż dan l-ilma li se nroxxu fuqna ifakkarna fil-mamudija tagħna. Ejju nroddu ħajl lill-Alla l-missier tagħna li bil-qawmin ta' ibnu mill-imwiet bil-mamudija tagħna li jkollna sem mill-ħajja ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej talbu l-offerti tal-poplu tiegħek biex dak kollu li kien mibdi bil-misteru tal-għajt, bil-għajnuna tiegħek ikun lilna ta' fejqan, ħalli naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandru f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja, bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna, u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena, u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Għaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem,
id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll mulej f'dawn li mamdin ġodda li llum bil-mamudija u l-griżma żdiedu mal-familja tiegħek biex b'qalb qawwija u rieda sħiħa jimxu wara Kristu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħrukum sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla. U hekk ukoll nistieden lil mamdin ġodda jitolbu t-talba li għallimna l-mulej Ġesu għall-ewwel darba flimkien magħna. I invite our new brother and sister Christians to pray the Lord's Prayer together with us for the first time. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-Saltan
għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu xerret fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajtna bis-sagrament tal-għajt hekk ukoll fit-tieqa tiegħek għamel li aħna nkunu l-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Baxxu rasna l-barka. Lilkom l-inġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-għajt, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu. U fil-ħina tiegħu jħariskom mill-kull tiġrib ta' dnub. U li iġedditkom għal ħajja ta' dejjem
bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet, iwettaqkom fit-tama tal-ħajja bla tmiem. Bħalma fakkartu bil-ġabra il-passjoni tal-mulej, u issa qed tifirħu bil-festa tal-Għid. Iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Item issa est, alleluja, alleluja. nerġa' nkunu magħkom għada filgħodu fid-9:30 biex flimkien niċċelebraw l-Għid tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet u r-rebħa tiegħu fuq is-seta tal-ħażen. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.